The Local Traveller together with Visit Malta, Enemed, Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects, Ministry for Inclusion and Voluntary Sector, Transport Malta, Heritage Malta. Swali ġodda miftuħin għal pubbliku l-ewwel darba fil-Palazz tal-Gran Mastru minn hawn ftit ħin ieħor The Local Traveller. Idek trid indur id-dinja, karozzini jew tal-linja, ferrovija li jiddin, xen niġbraw bil-mixi, naru silċin gawdu l-ħajja, mużrik barzi u ġrajja, draguni minn ta' kull is, ħajja wahda għal-pinnis. Hawnhekk diħlin fis-sala tal-Gran Mastru, l-ewwel waħda li ħaturini minn dawn id-disa' kmamar li ġew restawrati, Manuel. Ekku, domna ftit, l-aspettattiva kienet daqsxejn twila, biss madwar sena u nofs għamilna dawn id-disa' swali. Kollha kważi tista' tgħid f'dan il-kalibru, ġifieri kien hawn ħafna xogħol ta' restawr, ibda minn dak li mhux qed tara, fuq dak is-suffett hemm saqaf ieħor. Kien bil-war damage, għadu sewwejnieh, ħallejnieh time capsule ta' xogħlijiet li jagħmlu l-ħaddiema tad-dry docks. Dak iż-żmien kienu taħt l-Ingliżi sintendi u l-ħaddiema tal-Public Works sa travi mawġin, rkuprati biex ma jaqax is-saqaf. Kollox imdendel u sewwejna kollox, naddafna kollox għax kien hemm trapuħ miċ ta' 80 sena. Xturi din is-sala tal-Gran Mastru? Din is-sala hija sala importantissima, grazzi l-informazzjoni li ġbarna minn dak il-kwadru tal-Papa Piju VI impitter minn Favrej. U da minħabba d-dokumentazzjoni li hemm fejn xirid juru fejn se joqgħod kif u x'fatta. Għamilna ħanajdu hekk bingo, x'jiġifieri. Fejn kien is-salott privat tal-Gran Mastru, minn daswa li kollox, dana kollox, titċekkja u ma titċekkjax kif u x'fatta. Imma fortunatament qed tissemma din is-sala bejn is-sala tal-Paġġi u l-Kamra tas-Sodda Stiva fejn hemm il-papiet oħrajn. U kien se jkun impitter għal din is-sala li huwa s-salott l-istudju tal-Gran Mastru. Dan. Għalhekk, u aħna erġajna għamilnieh b'dan il-mod. Studju u salott, għandek salott. Salott, dana ma kienx hemm television, ma kienx hemm affarijiet oħrajn ta' rekreazzjoni, imma rekreazzjoni kien il-pursuit tal-knowledge. U kien ikollu l-istudju wkoll. Daqshekk, allura intom għamiltuhom b'tali mod fejn ovvjament qegħdin naraw tipika Maltija. Ara hawnhekk la Marija kollha antika, ġifieri nibdew minn dawk it-tnejn illi huma Franċiżi tas-seklu 16, ġifieri daw ta' żmien l-assedju l-kbir. Jgħidulhom armoires għalfejn għax fihom kienu jpoġġu l-armaturi tagħhom. Biż-żmien spiċċat din il-moda bdew jintużaw għall-kotba eċetera, eċetera. Irridu ngħidu li apparti l-pittura u ftit amara, l-komplement tal-amara bħal dawn iż-żewġ sufanijiet tal-bebbuxu min jifhem jaf x'qed ngħidu. Set ta' tlieta żewġ gradenti u buro u amara oħra li hawnhekk ġew mogħtija flimkien ma' affarijiet oħrajn li ħanaraw mis-Sur Paul Zammit b'ġenerożità kbira, kollezzjonist li xtaq jagħti xi ħaġa ħabib ta' Heritage Malta illi kif kien jaf x'qed nagħmlu ma nagħmlux. Jien kelli problema salott minn fejn se nġib dik għax ikollok affarijiet imma mhux tal-perjodu jew li tkun tixtieq. Qed nifhmek. He stepped in literalment bl-Ingliż, he stepped in għalli kważi ċus u nagħmlu hekk u naraw u kif u x'fatta u ngħidu sma' daw joqogħdu daw l-aħjar. U qed naraw imlejnija mhux żejjed, imlejnija b'mod sabiħ 700 l-iktar li f'dawk it-tnejn li huma 500, proċess kbir. Imma ħana d-dwaswali l-oħra, għax issa hawnhekk iridu niftakru illi hawnhekk aħna mhux diħlin ġo swali biss, diħlin ġo appartament in inverted commas. Eżattament. Li kien jgħix fih jintqal il-Gran Mastru fis-sajf, jiġifieri sa anke Kamra tas-Sodda wejja. Issa dina hija il-Kamra tas-Sodda tal-appartament tas-sajf. Fil-palazz kontatli illi hemmhekk kieku kien jagħmel answi. Eżattament, mela. Il-famuża ħaġa ta' l-ensuites, il-walk-in wardrobe mhix tal-lum. Hawnhekk qegħdin madwar kif in il-kamra llum bid-dekorazzjonijiet ta' speċjalment tas-saqaf u dik il-friż. Il-Gran Mastru Perejos, Ramon, Aragonis, Spanjoli ġifieri,
għal-ħabta tal-1700 id-dekora u rranġa dejn il-kamra. X'għamel? Di u anka tax-xitwa fejn illum hemm l-uffiċċju tal-President. Dik kienet kamra kbira, daqs dik għandna kemm rajna. Imma l-idea kienet li ma jkollokx four-poster bed, l-idea Spanjola, li tkun bħal di għal-kova illi sempliċement fis-sajf ikollok tendini purtiri tal-bizzilla minħabba nemus, eccetera. F'tax-xitwa jew jkollok bib bil-ħġieġ jew bla-ħġieġ jew portiri ħoxnin. U inti għandek isek l-istess sistema ta' four-poster bed dik li mdorrin bija naraw pereżempju l-Ingilterra. Immija idea Iberjana, Spanjola. Jekk qed tinnot hemm bib. Damask. Hemmhekk fejn ikollu ħanajdu hekk il-bżonnijiet tiegħu, it-toilet. In-naħa l-oħra minn fejn jgħaddi biddel affarijiet oħrajn. Hawnhekk qed naraw armarju kbir Alla jbierku. Kont se ngħidlek dak infexxiet minn piedi, dik gwarda. Huma armarju ieħor da restawrajnieh. Ma kellux il-ħwejjeġ fihom żgur. Le, daw ikollhom minn kollox, jiġifieri inti trid tara anke meta tara drawings u affarijiet hekk u pitturi ta' gramma se tara dawk il-kappi kbar u kollox. Appuntu jkunu postijiet hekk biex jintrefgħu. Bellezza, ġifieri min jaf biex taħdmu da. Le, huma affarijiet illi ma tantx taru bħalhom li sibna emer boħra bejn Franza u l-Italja. Dal-kobor. U dan Malta. Da aktar Taljan, restawrajni Alla jbierek, ġifieri, imma kien fil-patrimonju tagħna. Kien fil-patrimonju tagħna. U fortunatament ukoll qegħdin lura fil-palazz 4 kwadri, 2 Ribera u 2 skola ta' Ribera, illi 2 minnhom kienu għaw, 2 minnhom ma kinux qegħdin kienu qegħdin f'postijiet oħra governattivi u mużewijiet illi rġajna ġibnihom. Sur Paul Zammit, again, dik il-gradenza, dawk iż-żewġ poltruni, issoddaw dak il-kwadru, jiġifieri donazzjoni sostanzjali. Kamra tas-sodda rajnija wkoll, issa jmiss il-famuża kappella. Il-kappella prinċipali tal-palazz, għax kien hawn 4, 2 isfel u 2 hawn fuq. It-2 tisfel għadna tinfittxu fejn kienu, għax għadna ma bdejniex ir-restaw. Il-kappella prinċipali di tagħmel ma tas-sajf. U mbagħad hemm kappella oħra li qiegħda fl-uffiċċju tal-President illum li sibnija tgħidli kif sibtu għax inti tirranġa dak u mbagħad tibda ssib ċertu features li tgħid dik kienet il-kappella. Anke minn deskrizzjonijiet. Għax dan irridu dejjem niftakru illi għal sekli sħaħ wara dawn il-ħitan, qatt ma kienu miftuħa la għall-pubbliku. Le, iżboħ qaċċat id-Damask għax telaq tħallew il-bsaten tad-Damask fejn kienu, iżboħ fuqhom. Jiġifieri kollok dawn it-traċċi żgħar kemm huma żgħar huma extreme level. Informazzjoni għalikom. U inti tibda hawnhekk taħt d-Damask sibna wkoll traċċi ta' pittura żgħira isfel, naħat isfel. Imma xi ħadd qabad u barax għamluha tal-bravi, hemmhekk kien hemm fireplace, għax irridu ngħidu li din kappella il-Prinċep ta' Wales dak li sar ir-Re Edwardu s-seba' wara l-mewt ta' ommu, Reġina Vittoria. Kienu ħobb jiġi hawn Malta, l-ħafna affarijiet, u din jagħmlu ilu kamra tas-sodda. U rranġaw id-dining room, kabruha, eċċetera, eċċetera. Allura l-artal. U defsu fireplace. Hemmhekk. Biżmien kien tneħħa, ma sibna l-bokka, laqnija, rranġajna dokumentazzjoni. Imma hawnhekk qed ngħidu għalfejn importanti ħafna. Kienna xi storja li turina ħafna stejjer. Biss kienu uffiċjaw biex ngħidu kollox. Il-kappellani konventwali tal-ordni, assessin normali ngħidu l-mek. U hawnhekk kienu kien hawn 3-4 jorqdu hawnhekk ħabba s-servizzi li jridu jagħtu li Grammastru. Kienu jitgħamdu dawk li konvertu mill-Musulmani għall-insar, ma b'kondizzjoni sejrin għall-mewt. Ir-rewwixta tal-ilsira pereżempju biex ma jaħruhomx jittorturawhom għax hekk kien il-kastig, daw kienu se joqtlu lil Grammastru xeba Kavallieru Maltin ukoll. Biex qed nagħmlu statement daw fuq il-karettuni għandna pitturi kellna eżibizzjoni Milux fil-Palazz l-Inkwiżitur jaħruhom anke bil-pokers ixawtuhom u x'nafim biex ma għaddux minn dak jitgħamdu ġew ġod il-kappella u mbagħad imorru jaqbdu u sir l-esekuzzjoni. Jiġifieri hawn ħafna affarijiet interessanti. Li ġraw ġo din il-kappella li llum qiegħda miftuħa għall-pubbliku fil-glorja tagħha. Ovvjament. Hawn set ta' pittura
Second Tonan, ħajja ta' San Ġwan il-Battista, ta' Paladini, minn inventarju x'nafjien, nafu li kien Wartal, nafu dik, nafu l-oħra, u qed nippruvaw narmawh skont bil-fidet b'kollox. The Local Traveller, together with Visit Malta. NMED. Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects. Ministry for Inclusion and Voluntary Sector. Transport Malta. Heritage Malta.